Il-Malta Airport Foundation flimkien mal-Fondazzjoni Wirtartna inawgurat il-Combined Operations Room u għatt ta' kmamar anċillari wara li sarilhom restawr estensiv. Dawn il-kmamar jiffurmaw parti minn kumpless ta' żmien il-gwerra mifrux taħt l-art tal-barrakka ta' fuq fil-Belt Valletta. Dan il-kumpless, oriġinarjament, imbena mill-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan fl-1566 u beda jintuża bħala kwartieri tal-gwerra mill-Ingliżi fl-1941. Il-Combined Operations Room kienet tirċievi informazzjoni li għabbażi tagħha strateġisti militari li kienu jkunu stazzjonati f'pajjiżna kienu jfasslu l-azzjonijiet militari u navali kollha f'Malta u minn Malta, partikolarment matul il-ħbit mill-ajru fuq il-Gżejjer waqt it-tieni gwerra dinjija. Il-valur storiku tal-Combined Operations Room ikompli jiżdied mill-fatt li din kienet l-ewwel tax-xorta tagħha fl-istorja li qdiet funzjonijiet kemm offensivi u kemm difensivi. Il-kompless li tagħmel parti minnu l-Combined Operations Room aktar tard intuża wkoll minn NATO biex ikunu segwiti sottomarini u kellha rwol importanti fil-kriżi tas-Suez fl-1956 u l-kriżi tal-missili f'Kuba tal-1962 qabel mal-bibien tagħha ingħalqu fl-1977 għal kważi 40 sena. Dan l-għluq flimkien ma' problemi ta' arar għamel ħsara kbira kemm lill-infrastruttura u kemm lill-oġġetti importanti bħal mapep li jollu l-valur storiku ta' dan il-kumpless billi jitfaw dawl fuq l-avvenimenti importanti li seħħew fih. Il-kontribuzzjoni tal-Malta Airport Foundation għal dan il-proġett ta' restawr ammontata l kważi 340,000 euro. Parti minn din l-investiment kienet irrestawrata mappa wiesa 20 metru impinġija bl-idejn fuq pannelli tal-injam kif kien komuni f'dawk iż-żminijiet u li kienet intuża minn NATO fis-sittinijiet biex ikunu markati l-movimenti tas sottomarini Russi fil-Mediterran. Proċess ta' restawr li wassal ukoll biex inkixfu żewġ mapep oħrajn li huma aktar antiki.